Il-gvern qed jinvesti 740,000 euro fil-housing estate fil-Rabat fl-Akwati ta' Għajn Qajjet biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' 130 familja li joqogħdu hemmhekk permezz ta' xogħlijiet ta' tisbieħ tal-faċċati, manutenzjoni tal-bjut u xogħlijiet fil-komun ta' 16 blokka. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigo Galdes innota kif għall-numru ta' snin l-akkomodazzjoni soċjali kienet sinonima ma' telqa u dan jirrifletti ħażin fuq il-familji u allura kienet sitwazzjoni inaċċettabbli. U meta wieħed jara wkoll is-sens ta' gburija li għandhom in-nies mhux biss bil-proġett bħal dan li qed jirrikonoxxu li l-istat għamel ħafna tiġar jom biex tgħibilhom il-kwalità tal-ħajja, hemmhekk biss turi biċ-ċar anke mhux biss l-impenn tal-politiku, imma wkoll il-kuntatt li għandna man-nies biex inkomplu għaddejjin ħalli nħolqu proġetti soċjali bħal dawn. Tkellimna ma' Lucy Spiteri u Mary Rose Genovese li ilhom is-snin jgħixu f'appartament f'dawn il-blokok. It-tnejn li huma nnutaw b'sodisfazzjon li issa l-kwalità tal-ħajja tagħhom ser tkun qed titjieb drastikament. Aħna ħadd m'għamlilna xejn, inna noqogħdu 48 sena hawnhekk, ġifi qatt ma sar xejn, għamlulna l-lift, għamlulna t-tibjiet kollu, għamlulna dak li kellna bżonn. Bħal interkown għax tajt irrispondi minn fuq. U l-bibin li jenalqu minn barra x'qabel laqas kienu jenalqu, issa se jagħmluna tal-enemilju jiġi aħjar milli kien. U mixin ħafna tajjeb bħalissa. Is-sindku tar-Rabat Sandro Kraus esprima s-sodisfazzjon tiegħu li wara 30 sena dawn il-blokok ta' housing soċjali nataw nifs ġdid. Ħadd pjaċir ħafna bil-livell għoli ta' xogħol ta' kwalità ta' xogħol li sar value for money. U allura sodisfatt bħala sindku ta' din lokalità li llum għandna proġett kbir u proġett sabiħ li għadu għaddej, ħajkompli għaddej fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin biex fl-aħħar mill-aħħar din iż-żona ingħatat id-dinji tal-ixra ilha.